F'Malta huwa waħdu. Ħadd m'għandu l-kundizzjoni tiegħu u forsi wkoll ftit għandhom id-determinazzjoni u l-kuraġġ ta' sur li għandu dan it-tifel. Jake Vella li missieru qalilna li għall-grazzja tal-Alla ftit ilu għala 10 snin. Iltqajna ma' Jake fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop fejn tħabbret edizzjoni oħra ta' Summer on the Move, edizzjoni li għaliha Jake huwa ambaxxatur tagħha. Għallilna li l-kundizzjoni tiegħu ta' Roheadnet li taffettwa l-ormoni ġabitu f'sitwazzjoni fejn kien qed jilagħba mal-mewt. Sa Diċembru l-għadda niżil l-melħ u ma kontx naf x'inhu jiġri, la jismi xejn ma kont naf u dħalt b'emerġenza l-isptar. Jake li l-isport iħobbu daqskemm għasfur iħobb Janni xi Anja ħelwa spjegalna li l-isport żammu ħaj. F'dawn il-5 snin għani ħafna u eżempju f'Diċembru kieku ma kienx l-isport ma kontx insalva. Taħt xemx tiżreġ Jake kompla jispjega kif jgħix ħajja mimlija sport biex jitħarreġ għat-triathlon. Għallinna li ma sbieħ il-jum jibda jum u anki jaqdef kilometri bir-rota iżda huwa qatt ma basar li se jkun ambaxxatur sportiv. Għall-ewwel ma rridx, ma mbagħad qalu li se nagħmel l-isport u hekk biex inkun ambaxxatur. L-umiltà ta' Jake hija bla qies, biżżejjed ngħidu li tana kedda biex jidher quddiem kamera u meta staqsejnieh iżjed għallinna b'sitwazzjoni li tixhed kemm dan it-tfajjel huwa xempju tat-tjubija. Eżempju, nkun irrid nixtri cereal bar, ma nixtrix minn tal-ħanut, peress li tini b'xej, minn tal-magna x'niddejja li tini b'xej. Tal-età tiegħu Jake diġà għadda minn ħafna, iżda huwa ta' ispirazzjoni għall-oħrajn li lilin mit-tbatija tagħhom isibu żvok sabiex anki jgawdu ftit mill-ħlewwa li tagħti il-ħajja. Jagħmlu l-isport biex mhux jaħsbu fuq dik il-ħaġa. Bl-isport stejnek li ma toqgħodx taħseb f'dik il-ħaġa biss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.